L-Assoċjazzjoni Maltija Stedin tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA laqet dak imħabbar f'indirizz lin-Nazzjon mill-Prim Ministru Robert Abela il-bieraħ li qal li wasal iż-żmien li jitneħħew restrizzjonijiet kollha marbuta mal-COVID u jkunu n-nies li jażlu kif jieħdu ħsieb lilhom infushom. Fis-stqarrija l-President tal-MHRA Tony Zara qal li dan imur jitfit ma' dak li ċertu pajjiżi diġà għamlu u ma' dak li l-assoċjazzjoni nnifisha kienet qed tirrakkomanda biex isir f'Malta wkoll. Żied li fl-aħħar sentejn l-industrija tal-ospitalità imxiet mal-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa u bi sforz kollettiv Malta rnexxielha tgħaddi mill-isfidi diversi li ppreżentatilha il-pandemija. L-isqarija kompli tgħid li l-programm ta' vaċċinazzjoni ta' pajjiżna ittrasforma s-sitwazzjoni f'Malta u issa jmiss li mmorru lura n-normalità kif nafuha qabel il-pandemija. Is-Sur Zara qal il-membri tal-MHRA qed jistennew bħerqa ritorn tat-turisti f'pajjiżna biex il-postijiet turistiċi f'Malta u f'Għawdex jerġgħu jimtlew bil-ħajja billi jitneħħew ir-restrizzjonijiet li fadal u kulħadd jitħalla jgħix kif jixtieq. Fis-stqarrija oħra l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wkoll laqa tħabbira ta' tneħħija tal-bqija ta' restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija. Il-Kap Eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, Alan Borch, qal li l-fiduċja li l-istaġun li ġej ikun ferm aħjar miż-żewġ tisjuf ta' qabel komplet tiżdied kif il-Prim Ministru wiegħed li l-Gvern se jneħħi restrizzjonijiet tal-COVID li fadal. Fl-istess waqt nedit l-iskeda ta' titjiriet tal-istaġun tas-sajf li tinkludi 99 rotta f'34 pajjiż. Dan huwa ekwivalenti għal madwar 80% tal-konnettività li kellu pajjiżna fis-sajf ta' qabel il-pandemija.